Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Borg mexxa delegazzjoni Maltija waqt il-61 konferenza tas-sigurtà ta' Munich fil-Ġermanja. Il-konferenza tas-sigurtà hi l-forum ewlieni fid-dinja dwar il-politika tas-sigurtà fejn il-mexxejja globali jiltaqgħu biex jiddiskutu konflitti attwali u kwistjonijiet oħrajn ta' sigurtà. Matul jumejn ta' laqgħat bilaterali u avvenimenti, Dr. Borg ħasem f'laqgħat ma' Ministri Barranin oħrajn, esperti dwar is-sigurtà u rappreżentanti ta' organizzazzjonijiet internazzjonali u oħrajn mhux governattivi. Qudiemnet l-gwerra fl-Ukrajina, l-sfidi u dak li qed naraw fil-Vant Nofsani u għaldaqstant anke fuq il-livell ta' Malta mistoqsijiet, kurzita dwar anke l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa illi aħna ser ikollna mix-xahar ta' Mejju. L-involviment taż-żgħażagħ fil-ħidma għal paċi u s-sigurtà ġie diskuss ukoll waqt waħda mill-laqgħat li saru waqt il-konferenza fi Munich. F'laqgħa mad-direttur eżekuttiv tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Ġlieda kontra t-Terrorizmu tal-Ġnus Magħquda, Natalja German, id-delegazzjoni Maltija. L-involviment taż-żgħażagħ fil-ħidma għal paċi u s-sigurtà ġie diskuss ukoll waqt waħda mill-laqgħat li saru waqt il-konferenza fi Munich. F'laqgħa mad-direttur eżekuttiv tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Ġlieda kontra t-Terrorizmu tal-Ġnus Magħquda, Natalja German, id-delegazzjoni Maltija iddiskutiet il-konferenza globali tal-esperti kontra t-terrorizmu biex jiġu reveduti il-prinċipji ta' Bogota li se ssir f'Malta x-xahar id-dieħel. Dr. Borg irringrazzja l-intażlet Malta bħala l-post tal din il-konferenza li tirrifletti r-reputazzjoni internazzjonali tal-pajjiż li qed tkompli tissaħħaħ.